Il-wiċċ ta' Triq San Ġwan fil-Belt qed jistenna dawra tajba. Il-post diġà huwa sensittiv minnu nnifsu għax qed nitkellmu dwar triq fil-qalba tal-kapitali u għalhekk fil-qalba tal-komunità kummerċjali fejn hemm diversi negozji imma wkoll għadd ta' residenti. Infrastructure Malta inkludiet fil-programm tax-xogħlijiet tagħha din it-triq. Kif jiġri dejjem iltaqet ma' tekniċi minn entitajiet differenti bħal Enemalta, il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma u l-Kumpaniji ta' Telekomunikazzjoni biex tippjana l-interventi meħtieġa u jaqblu fuq il-programm ta' ħidma li jrid isir mill-entitajiet rispettivi. Il-perit Noel Gawċi qal li apparti hekk impjegati tal-Customer Care ta' Infrastructure Malta bil-kooperazzjoni tal-Kunsill Lokali marru f'din it-triq u tkellmu ma' residenti u l-operaturi tan-negozji. ħammorru għal dak il-pass biex kemm jista' jkun il-pubbliku in ġenerali ikun informat biex xogħlijiet li ħajsiru. Ngħidulhom x'għandna fil-ħsieb min-naħa tagħna, infatti laqajna wkoll l-entitajiet li talbuna il-proposti, spjegajna n-nies, spjegajna residenti u kif ukoll speċjalment il dawk li għandhom il-ħwienet f'din it-triq. Tajnihom l-idea min-naħa tagħna kif ħanaħdmu biex eventwalment il-proċess u l-intervent li jkun fit-triq ikun ta' inqas inkonvenjent. Infrastructure Malta qalet li effett ta' din il-konsultazzjoni ntlaħaq bil li x-xogħlijiet isiru fil-bidu tas-sena d-dieħla bilan li l-inkonvenjent ikun l-anqas possibbli. Dan l-eżerċizzju li ser isir il-prassi qabel ma jibdew xogħlijiet f'toroq residenzjali għadu kemm twettaq ukoll fi triq Emanuel Attart u triq il-Pirata f'Santa Venera, fejn partijiet minn dawn it-toroq ser ikunu magħluqa biex isir xogħol ta' tisħiħ fuq is-servizzi ta' taħt l-art, bini mill-ġdid tal-bankini u tat-triq fuq pedamenti aktar b'saħħithom.